L-Mcast, il-kolleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija. Fetaħ il-bib inti għal ewwel darba fis-sena skolastika 2001-2002. Kulleġġ li twielet, kiber u diġa għalaq l-ewwel 10 snin tiegħu. 10 snin li matulhom 15,700 student temmew kursijiet full-time Suċċess. Kursijiet li tfajlet u ġuventur sarfuhom f'ċertifikati bażiċi, diplomi u dan l-aħħar anke degrees. Kollha mirati biex il-ħaddiema Maltin jidħlu f'impjieg pagi tajbin. Ġa jiġu ħafna industrialisti jitkellmu magħna, ħafna drabi il-problema tkun għandna dan l-opportunità ta' xogħol u mhux qed insibu nies biżejjed. U proprju l-Mcast jaqdi dak il-bżonn, mhux il-bżonnijiet tal-lum, imma anke il-bżonnijiet tagħda u dan ovvjament hemm bżonn ħsieb kbir warajh, imma l-Mcast tagħmlu. Fl-Mcast bħalissa qed jattendu 6,000 student full-time u 4,000 student part-time. Studenti imqasma f'10 istituti li joffru diversità ta' tagħlim speċjalizzati. L-istudenti fl-istitut tagħna jistgħu jsibu l-affarijiet tradizzjonali, jiġri l-arti tradizzjonali, palmija ċeramika, metal, injam, arti ta' tpinġija, zeba, żejt, acrylics, però jisibu wkoll il-faċilitajiet kollha li toffri t-teknoloġija tal-lum. Student li ħajġi l-Mcast ħajkollu vantaġġ li ħajitgħallem l-ICT b'mod li jista' jużah mod prattiku. L-agribiznis jinvolvi kemm settur fl-eliqi bħal bdiew eċċetera, kemm dawk li jaħdmu mal-ħut u kemm ukoll dawk li jaħdmu mal-annimali. Jolqot ħafna aspetti differenti, jiġifieri tista' tgħid jiena tgħallimt fuq marketing, jiena tgħallimt on international business, accounts, economics, there's a range. Marketing, human resources, purchasing. Inti tista' tmur operator fuq magna, tista' tmur issewwi fuq magni u fuq sistemi ta' production, tista' tmur plant. Minn tool maker tal-majjet issa, sa boilers, hydraulics, whatever. Meta nsemmu is-settur tal-bini u l-kostruzzjoni, fih numru ta' areas, ġifiri nitkellmu fuq il-bennej tajjeb, imma mbagħad għandna areas oħrajn, ġifiri nitkellmu fuq welding u fabrication, nitkellmu fuq carpentry, nitkellmu fuq is-servizzi tal-bini, nitkellmu fuq civil engineering. Bħala teorija tara il-biċċa tat-teorija biss, issa meta tagħmel prattika qed tara dik il-ħaġa taħdem u tara li dak li ħdimt huwa vera. L-inġiniera tagħna il-know-how tagħhom jittrasformawh bl-iktar mod effettiv f'ambitu ta' kultura industrijali li tfisser li tkun dejjem l-aħjar. Kont waħda minn dawk in-nies li ma kellix idea li toffri din l-opportunità għall-karriera fuq il-baħar. Għandek sena skola, sena fuq il-baħar u l-aħħar sena u Malta. Ħaduni f'postijiet bħal Hong Kong, Singapore, Malasja, Ġapan, ħaduni l-Amerika wkoll f'postijiet vari. Community services, nofru ħafna courses, nofru courses fil-child care, nofru courses fil-hairdressing, nofru courses fil-beauty, nofru courses u koll fil-care. L-Institute of Community Service hija temm biex aħna nofru servizz għal poplu. L-iktbar industrija li nikkejterja u bħalissa huwa l-pharmaceutical, ħajjeb l-industrija tal-medicina, imma għandna industrija oħra fosthom il-food and beverage industry, għandna health industry, ħajjeb u l-qudiem ħanikkejterja wkoll għall-environmental industry. L-Mcast joffri wkoll qatt ta' kursijiet f'Għawdex.
il-ħajja sibtu komdu li jatgħawdex għax billi kont naħdem ukoll stajt inqassam il-ħin tiegħi għall-istudju kif ukoll għax-xogħol, stajt inkompli xogħol bħala part-time. U ma kellix bżonn nittravilja kuljum jew insib post Malta. Kull mi jiġi l-MCAST ġeneralment jibqa' impressjonat b'dak li sar fl-aħħar 10 snin. Ovvjament MCAST irnexxielu jibni istituzzjoni fi żmien qasir, istituzzjoni ta' reputazzjoni. Reputazzjoni rikonoxxuta anke mill-Unjoni Ewropea permezz tal-fondi. Fondi Ewropej li jgarantixxu tagħlim ta' kwalità għal ġid taż-żgħażagħ u l-ħaddiema. Intenzjonat biex jingħataw aktar training lill-istudenti fil-kastana tal-MCAST. Ukoll tal-opportunità lill-kulleġġ li jkompli jinvesti partikolarment f'dak li huwa equipment, makkinarju u laboratorji ġodda. Illum il-ġurnata ħafna mill-laboratorji u l-workshops tagħna għandhom equipment ġo fihom li nistgħu ngħidu li huwa state of the art. Proġett ieħor li permezz tiegħu stajna nillonċjaw degrees u marbutin magħhom kien hemm numru ta' fondi għall-istaff biex ikunu jistgħu jiġu trejnjati allura jkunu fl-aħjar pożizzjoni li jiddeliverjaw lezzjonijiet f'livelli aktar avanzati. Apparti mill-missijat li kienu jgħalmuna l-MCAST, tibatilhom email saqsihom opinjoni dejjem kienu hemm għall-istudenti. L-MCAST żgur tgħinek timmatura, tgħinek tħares lej u tapprezza l-importanza tal-edukazzjoni. Il-kwalità tal-gradwati li qed joħorġu mill-MCAST huma daqs ta' barra jekk mhux aħjar. L-MCAST fetaħ li l-opportunità li minn minnhom u wejġ nista' nibqa' tiela bil-paga sa fejn irrid jiena x'nieqaf li ma' livell irrid jiena. Però l-MCAST jibqa' joffrilek li anke għaliex li jkollok il-business tiegħek. L-istorja tal-MCAST hija dik li hija storja ta' suċċess.